L-odwa tajba lil kulħadd lilkom u dawk li qegħdin jisegwuna bil-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. I present also Father Joseph from India, who is going to celebrate together. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Ħudil. Illum il-Knisja f'Għawdex qiegħda tagħmel fil-katedrali s-sollennità u hawnhekk festa tad-dedikazzjoni tal-katedral 307 snin ilu. Allura l-Knejjes f'Għawdex il-parroċċi biex tidher ir-rabta mal-Knisja Katedrali, allura llum fil-Knejjes tiġi ċċelebrata l-quddiesa tal-Knisja ikkonsagrata. U għalhekk bl-abjad u għalhekk il-qari li sejrin nisimgħu idur mal-konsagrazzjoni tal-Knisja. Sejjer nofdi l-quddiesa Arroħ Bernard Tewma. Inti t-triq li twassalna ant il-Missier Mulej Ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu Ħnina. Inti l-għena tal-qaddisin kollha Mulej Ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli tas-smewwi u paċi fl-art. Infaħru, imberku, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħaj, Mulej Alla sultan tas Alla Missier li tista' Mulej ben waħdi, Mulej Alla, int li tneħħi d-nubit tad-dinja, int li tneħħi d-nubit. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, għaliex int waħdi. Nitolbu, o Alla, int tħejji għalik għamara għal dejjem mibnija bġebel ħaj u magħżub. Kattar fil-Knisja id-doni tal-grazzja tiegħek biex il-poplu fidej jibqa' jikber dejjem għal Ġerusalem tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix bisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien Salamun wieqaf quddiem l-artar tal-Mulej bil-ġemma kollha ta' Iżrael qudiemu, fetaħ dirajh lejn is-sema u qal: Mulej Alla ta' Iżrael, ma hemmx Alla ieħor bħalek, l fuq mis-sema u lanqas hawn isfel fl-art. Int li żżomm sħaħ il-patt u l-imħabba tal-qaddejja tiegħek li jimxu quddiemek b'qalbhom kollha. Imma tassew li Alla sa jagħmar fuq l-art. Ara, la s-sema u lanqas l-ogħla smewwiet ma jesawk u wis inqas din id-dar li bnejt jien. Għati widen għat-talba tal-qaddej tiegħek u għat tħannen tiegħu u għat ħannin tiegħu. Mulej Alla tiegħi, isma' ħalajta u t-talba tal-qaddej tiegħek qed jagħmillek quddiemek illum. Lejl u nar ħajkun għajnek miftuħa fuq din id-dar, fuq il-post li għalik inted. Ismi ikun hemm biex tisma' it-talb li l-qaddej tiegħek qiegħed jagħmillek f'dan il-post. Imma mela it-talb umli tal-qaddej tiegħek u tal-poplu tiegħek Iżrael meta jitolbuk f'dan il-post, isma'ha int minn fejn tagħmar, mis-sema għati widen u waħfer il-kelma tal-Mulej.
kemm hija għażiża id-dar tiegħek Mulej tal-Eżerċiti. Kemm hija għażiża id-dar tiegħek Mulej tal-Eżerċiti. Tixxenna u tinfena ruħi għat-tempju tal-Mulej. Nanni ferħan b'ruħi u ġismi lill-Alla ħaj. Flimkien kemm hija għażiża d-dar tiegħek Mulej tal-Eżerċiti. Sal-għasfur isib fejn jammar u l-ħuttafa ssib il-bejta ħdejn l-artal tiegħek. Hemm li tqiegħed iż-żgħar tagħha Mulej tal-Eżerċiti, Sultan Alla tiegħi. Flimkien kemm hija għażiża id-dar tiegħek Mulej tal-Eżerċiti. Ħejjin dawk li jagħmru f'darek huma jfaħru għal dejjem. Ħares o Alla tarka tagħna, ħares lejn is-Sultan il-midluk tiegħek. Flimkien kemm hija għażiża id-dar tiegħek Mulej tal-Eżerċiti. Għax jum wieħed fit-tempju tiegħek aħjar minn 1000 jum f'post ieħor. Aħjar noqgħod bogħod il-ladba tad-dar ta' Alla tiegħi milli nagħmar fit-tinet tal-ħżiena. Flimkien kemm hija għażiża id-dar tiegħek Mulej Alla tal-Eżerċiti. Inqumu bil-wieqfa u nkantaw Alleluja. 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 Int Pietru, u fuq din il-blata jien nibni l-Knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuwiex. Alleluja. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, meta wasal fl-inħawi ta' Ċesarija ta' Filippu, Ġesu staqsa lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: in-nies min jgħidu li hu bin il-bniedem? Huma weġbuh xi wħud Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija, oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma intom min tgħidu li jien? Staqsihom. Qabel Xmun Pietru qallu: inti l-Messija bin Alla il-ħaj. U Ġesu wieġbu u qallu: ħini jien Xmun bin Ġona, għax mhux bniedem tad-demm u l-laħam u r-riekdan imma missieri li hu fis-smewwiet. U jiena ngħidlek, inti Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuwiex. Jiena nagħtik l-infietaħ tas-saltna tas-smewwiet u kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smewwiet u kull ma tħoll fuq l-art ikun maħlub fis-smewwiet. Il-kelma tal-Mulej. Mena kif qedna fil-bidu tal-Qudiesa, il-katedral tagħna ta' Għawdex qiegħed jagħmel il-festa tad-dedikazzjoni tiegħu. Jiġifieri, kull knisja għandha l-ġurnata tad-dedikazzjoni, meta l-isqof 307 snin ilu il-din id-dar, il-katedral, dilek biż-żejt imqaddes slaleb 12 salib, anki hawnhekk hawn tal-konsagrazzjoni. Li jfisser dak il-post sar post qaddis. Ifisser l-iskop meta tidħol li ilan meta tidħol f'dak il-post huwa li titlob, li tirringrazzja lill-Alla, li tfaħru. Dak hu post qaddis li toffri s-sakrifiċċju. Ma forsi xi ħadd jistaqsini u jgħidlej u jagħmel sewwa ta' jgħidlej imma jekk kienu l-katedral qed jagħmel din il-festa, s-solennità, jien għadni ġej minn hemm għax jiena nservi hemm. Għadna kemm għamilna kellna ħafna kant sabiħ dalgħodu il-matutin bil-lawdi. Jekk il-katedral, aħna x'għandna x'naqsmu? Tapinu.
għandu utilities għandu. Mhux hawn biss, imma l-knies kollha tgħawdex illum jagħmlu l-qudiesa tal-konsagrazzjoni, tad-dedikazzjoni. Għaliex? Biex nuru ir-rabta, dan l-importanti, ir-rabta li l-knejjes ta' Għawdex għandhom mal-katedral. Importanti. U l-kelma katedral minn fejn ġejja? Ġejja mhux kelma bil-Malti. Malti forsi ngħidu mambar. Olja fejn titla. Katedral ġejja minn katedra. Xi tfiżiri? Katedra kien il-post. Post. Fl-universitajiet antiki anki l-Greċja, il-professuri kienu kollhom il-katedra, ġifieri il-post li minn fuqu dal-professuri jgħallmu lill-istudenti tagħhom il-katedra. U tant kienet xi ħaġa delikata, pereżempju jekk din il-katedra dan il-post huwa l-post ta' dak il-professur li minn fuq il-professur jgħallem is-sommom il-mathematics, fuq dik il-katedra ma kienx jitla' professur ieħor dak kien għalih. Jekk fuq il-katedra l-oħra fil-Greċja din il-katedra jitla' Aristotele jgħallem il-filosofija, dak il-professur biss kien jitla' il-katedra, il-post minn fejn tgħallem. Issa l-katedrali ukoll huwa l-post tal-isqof minn fejn jgħallem in-nies tiegħu. Għalhekk meta tmur il-katedral tara l-post is-siġġu tal-isqof, konna ngħidulu t-tron. Il-katedra qiegħda hemm, dejjem hemm, dak il-post bil-lejla xi ngħaddes fis-6:30 jagħmel pontifika l-isqof, għax jiġi l-isqof il-lejla, jitla f'dak il-post biex jgħallem il-missjoni li tar-raj, katedra li minn fuq dak il-post jgħallem. Issa l-iskrittura mqazza kollox issa. Il-Bibja tkellemna xejn dwar il-konsagrazzjoni tat-Tempju, tkellemna fuq dan l-affarijiet aktar minn 2000 sena ilu. Tkellimna tkellimna. Smajna l-ewwel lezzjoni, tafu kemm għandha żmien l-ewwel lezzjoni 2900 sena. Daqshekk ilu li ntqal dak il-kliem ta' Salamun. 2900. Meta Salamun, it-tifel ta' David, is-sultan, bena t-Tempju ta' Ġerusalem, kien l-ewwel tempju. U għamel il-festa tal-konsagrazzjoni, offra numru kbir ta' sakrifiċċju lill-Alla u għamel talba sabiħa. Ara kif bdiet l-ewwel lezzjoni. F'dak iż-żmien Salamun wieqaf quddiem l-artal tal-mulej bil-ġema tan-nies quddiemu fetaħ dirajh lejn is-sema u qal x'qal għamel talba kbira lill-Alla. Fost l-oħra qallu Sinjur Alla. Issa semmu kemm sabiħa ta' is-sema u l-art ma jesewx. U inti għażilt li tibda tgħix hawn fostna f'dan it-Tempju ta' Ġerusalem. Bħalissa għandna bżonn nitolbu l-aħwa ta' fawx. Ħafna. Mhux biex nitolbu, insommu. Ħabba dak li huwa għaddej. Ħanej daqshekk. Qallu Salamun. Meta nitolbuk minn dan il-post, inti smana. Lejlu nar. Isimgħu kemm sabiħa, isimgħu. Salamun qed jgħid lill-Alla, ta' lejlu nar. Għajnej, isemmu kemm sabiħa, għajnejk ikunu miftuħa fuq din id-dar, lejlu nar. Fuq dan il-post li jinti qed
X'qal Alla? Ismi ikun hemm. Imbagħad hemm ħafna xtejt imma ma nistax nieqaf għax il-ħin. Imbagħad is-salm sabiħ kemm hija għażiża id-dar tiegħi mulej tal-eżerċiti kemm hija għażiża tixxennaq u da żewġ verbi qawwijin bil-Malti ta' għandi xenqa għandi jaċ u tinfena mifni. Ma kif se niddiskrevi l-kelma ruħi tinfena għat-tempju tal-Ġifieri s-salm qed jgħidilna aqwa post minn hawnhekk m'hawnx. Ruħi għal hawn biss. Nanni ferħan b'ruħi u ġismi f'dan il-post lill-Alla ħaj. Is-salm. Imbagħad jgħidlu ħanaqbes għax il-ħin. Għallu ġurnata waħda, jum wieħed f'dan il-post, fit-tempju tiegħek, jum wieħed. Aħjar minn 1000 jum f'post ieħor. 1:1000. Aħjar wieħed hawn minn 1000 band oħra. Bat jgħid tixbih oħra. Aħjar norqod fuq il-għadba tad-dar ta' Alla barra fuq il-għadba għax mhux kulħadd seta' jidħol ġewwa ta'. Hemm ħafna ta' m'għandix ma nifissrilkom it-tempju kif kemm mibni, ħafna taqsimiet, kulħadd iżomm postu. Imqar fuq l-għadba. Aħjar noqgħod fuq il-għadba qiegħed fuq il-għadba qiegħed barra. Ma għandikx il-qoħ la mix-xita, la mix-xemx, la mir-riħ, fuq l-għadba. Fuq l-għadba milli nammar, milli ngħix fit-tinet, fit-tinda fil-għarejx, minn għandi l-istken, imma ta' min huma dal-għerejjex, tal-ħżiena, għarax tagħlim maħut il-eżista, aħjar barra fuq il-għadba, imma fuq il-għadba tat-tempju tiegħek, tad-dar tiegħek. Noqgħod araw il-verbi, toqgħod u tammar tgħix. Hemm differenza milli nammar ġifieri billi qed ngħix komdu fit-tinda l-għarix, ix-xita ma tinżilx għax ikunu tal-ġild, għandi sħana ġo tinda, imma t-tinda tal-ħżina ma naħjar barra fuq il-għadba. Imbagħad jien għażilt għax hemm iktar silti qed ikellmuna fil-Vanġelu fuq il-konsagrazzjoni tat-tempju, pereżempju llum hemm Vanġelu ieħor meta Kristu keċċa l-bejjija mit-tempju. Stajt rajdejn ta' Ġesu lil Pietru biex norbtu l-Vanġelu ma dak li qed jiġri f'Ruma fil-Vatikan, is-Sinodu. Xem Pietru qallu inti il-Messija bin Alla l-ħaj. Ġesu qallu dan il-kliem mhux minn moħħok ta' int sajjiet m'intix kapaċi tasal għal dan ir-raġunament. Missieri għallek biex tgħidlu, missieri nebħek, missieri li hu fis-smewwiet. Mbagħad għawu issa għalhekk rajdan Ġesu jagħtiħ inti Pietru issa u fuq din il-blata fuqek nibni l-Knisja tiegħi. U s-Sinodu l-Eżiż hemm kardinali, hemm misfijiet, hemm patriarki, hemm sekulari, nisa rġiel, kollha jdi. Imma kollha qegħdin marbutejn ma' Pietru, ma' Franġisku. Min jitbiet minn Franġisku, min jitbiet mill-Papa, qiegħed barra. Dan il-Vanġelu huwa ċar.
lilek Pietru nagħti l-infietaħ tas-saltna lilek. U s-setat tal-infern ma jelbuwiex. Is-setat tal-infern qawwija kemm huma qawwija la emmint ma jagħmlulek xejn. Dan hu tilgħażis it-tagħlim sabiħ dwar il-konsagrazzjoni tal-Knisja. L-aħħar ħsieb, imma l-Knisja mhix il-ġebel ta' huwa post iva qaddis, imma l-Knisja huwa aħna. Għax aħna wkoll ġejna midlukin biż-żejt, ġejna konsagrati fil-Magħmudija u fil-Griżma. Dak li jgħidilna San Pietru, intom ġebel ħaj, ġebel ħajja xi ġifieri, ġebel ħaj imbnew f'dar spiritwali. Ejjew għalhekk hu b'dan il-ħsibijiet nitolbu l-mulej biex inkunu membri ħajjin fil-Knisja tiegħu. Inqumu bil-wieqa. Ejjew f'dan il-jum hekk għażiż inresqu t-talb tagħna għall-qdusija tal-Knisja. Ħoħsieb mulej il-Papa Franġisku, l-isqfijiet u l-lajċi miġburin biex jagħtuna dawl dwar il-Knisja tiegħek. Nitolbuk mulej nissel il-paċi vera f'dawn il-pajjiżi li bejnietom bħalissa hemm gwerra l-aktar qawwija. Nitolbuk mulej għati l-mistrieħ ta' dejjem il-erwieħ li hemm fil-purgatorju b'ħerqa kbira jistennew it-talb tagħna. Nitolbuk għall-morda u dawk li jduru bihom biex jarfu jagħmlu din l-opra ta' karità b'imħabba kbira. Ismana, dawn it-talbiet mulej jinresquhomlok permezz ta' ommok u Ommna Marija int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej l-offerta tagħna u għamel li kull min jiġi hawn jitolbok jikseb il-qawwa tas-sagramenti u jseħħu x-xewqat tiegħu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nidżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq ta' sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Inti jogħġbok tagħmmar fid-dar tat-talb fejn tqassmilna bidejk miftuħa id-doni tiegħek u qatt ma tonqosna l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex int tagħmel minna tempju tal-Ispiritu Santu. Tempju jogħġbok kollu dija ta' ħajja qaddisa. Bil-ħidma tiegħek bla qiegħda int tqaddes il-Knisja tiegħek il-għarusa ta' Kristu imxebħa
ma bini li jidher biex issebbaħħa fis-sema bħala ferħana ta' kotra bla qies ta' wlied. Għalhekk mal-qaddisin infaħruk u ntennulek bla qeda qaddis. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs. Radlek il-ħajja, qasam tali disċipli juqadilhom ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li laħal kalċi reġa' raddi l-ħaj tali disċipli tiegħu qal ħudu biex ħorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikum u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan f'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqdukom iċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna b'ġisem wieħed lilna in jieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qaddej tiegħek Bernard Tewma daħħal lilu l-erwieħ fil-Purgatorju. Ħenna lilna l-kol nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ir-raġel tagħha San Giuseppe, l-Apostlu. Illum hija l-festa tal-Papa San Ġwan 23, il-Papa San Ġovanni 23, l-Apostlu u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Għalista nitolbuk mulej minn kull den jagħtina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostlu tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħarix lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għatija slim u laqda li jintrid fija inti tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
nejdu fl-imkien ħaruf tal-Alla. Dannu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-nubiet tad-dinja u tagħna. Yani aħna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf mulej.
Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli nitolbu. U Alla, intrid li l-Knisja tiegħek hawn fl-art narawha bħala sinjal ta' Ġerusalem tas-sema. Nitolbuk biex bis-saħħa ta' dan is-sagrament intagħmel minna tempju tal-grazzja tiegħek u ddaħħalna fil-amara ta' dejjem. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. My dear brothers and sisters, very good morning to all of you in the name of Jesus. Really, I thank Father Lawrence who gave a great chance to offer Mass along with you and help for him. I feel very great pleasure coming here to this great church, Our Lady of Tabinu. You know that I am from India, one of the mission country in the world. I am for Joseph. I am priest since 19 years. I have been supported from the time of my formation from our Maltese people from Nassar and Gargur. Here I came to their house yesterday. Here Maria Lucy and my beloved dad here, Joe Camilleri, who rested in the Lord 3 months before. They all sponsored me to become a priest. If I am priest today, it is by their help and prayer and support. I thank the family, and I also pray for Joe Camilleri for the repose of his soul today, especially in this Mass. As I said, my country is a mission country. I am in a parish. There is also mission schools. Of course, as a priest, God has blessed me with what all I need. But for the mission school, wherever I go, I appeal and request for the people to do some little help. These days, we are in need of to build a school building for our mission school, because our school building is very poor condition. Government has asked to rebuild it, otherwise they will not give the recognition, approve the school. So we are doing the project of building a new school for the poor mission children. It is estimated it may come around 10,000 euros. But small help, whatever you do, it will be of great thing for the school building, for the mission children. Of course, God has blessed you with what all you need. You may be spending for different things, but then this will be of great blessing for you when you do small help, donate little money for the poor children. Jesus has said, whatever you do, little ones, you have done unto me. The small children will be of great beneficent by you. When you do for the help, they will be praying for you, for your family, for your business, for your work, whatever you do. So, through these little words, I appeal to your great generosity, and you may do little help after finishing this Mass as I go. I also once again be grateful for Lawrence for giving me opportunity to speak with you, to share what I feel with you. Thank you. I remember you. I pray for you wherever I go. Thank you.